Dokumenti tal-Ambaxxata Amerikana f'Malta żvelati mill-Wikileaks jitfgħu dawl fuq diskursata li Lawrence Gonzi kellu mal-Ambaxxatriċi Amerikana qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali fejn kien ikkummenta dwar in-nuqqas ta' kwalità tal-membri parlamentari tiegħu stess. Gonzi kien sqar li l-membri parlamentari tiegħu joffru għażla limitata ħafna minn fejn jista' jagħżel ministri kompetenti biex ikun jista' jmexxi gvern effiċjenti. Fid-dokumenti tagħha l-Ambaxxata għażlet li tgħaddi hija stess kummenti dwar il-kwalitajiet ta' wħud mill-Ministri ta' Gonzi. Tonio Borg kien deskritt bħala persuna ħabib tal-Istati Uniti. Tonio Fenech kien deskritt bħala possibilment Prim Ministru futur ta' Malta. Dwar Carl Mifsud Bonnici intqal li għandu nuqqas ta' kompetenza f'affarijiet ta' interess għaż-żewġ pajjiżi. Dwar Ostingat waqt li rimarkaw li jista' ma jinżilx tajjeb ma' xi ambaxxaturi Ewropej, l-Amerikani qalu li huwa Ministru li tista' taħdem miegħu. Dokumenti oħra tal-Ambaxxata Amerikana jittrattaw il-politika barranija ta' pajjiżna. Għall-ewwel darba sar magħruf li qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali Lawrence Gonzi kien intrabat mal-Istati Uniti li jekk jerġa' jsir Prim Ministru idaħħal lil Malta fil-programm tal-Alleanza Militari NATO, il-Partnership for Peace, il-PFP. Dwar dan iżda l-Prim Ministru qatt ma qal xejn fil-pubbliku. Fil-fatt Malta reġgħet iddaħlet fil-PFP ftit jiem biss wara l-elezzjoni ġenerali, meta lanqas kien għadu reġa' ltaqa' l-Parlament. Dokumenti oħra li ħarġu minn Wikileaks jirreferu għal laqgħa li l-aħħar ambaxxatur Amerikan kellu mal-mexxej Laburista Joseph Muscat u l-kelliem ewlieni Laburista l-affarijiet barranin George Vella. F'din il-laqgħa waqt li esprima l-impenn tiegħu favur it-titjib fir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi, il-Partit Laburista saħaq li l-Gvern ma kellu ebda bażi biex idaħħal lil Malta fil-PFP, aktar u aktar għaliex għamel dan mingħajr ebda riżoluzzjoni jew att ta' Parlament Malti.